Fis-sqarrija firmata mid-deputat Nazzjonalista u d-deputat Nazzjonalista Therese Comodini Cachia li resqu l-mozzjoni ta' sfiduċja f'Adrian Delia sar tentattiv ieħor biex Adrian Delia jitlaq bil-kwiet. L-istqarrija li ma semmi l-ebda isem flok Delia biex ikun kap tal-Oppożizzjoni jingħad li l-Partit Nazzjonalista jixraqlu ċans li jerġa' jikseb il-fiduċja tan-nies u jsir gvern alternattiv. L-istqarrija tirrappreżenta li d-satax-il deputat li b'vot sigriet sfiduċjaw lil Adrian Delia tajt li f'dawn l-aħħar xhur inżemmu ħafna laqgħat tal-grupp parlamentari fl-ma grupp ġie indikat it-ħassib tiegħu. Adrian Delia ripetutament ġie mistieden biex ikompli jipparteċipa u jikkontribwixxi fl-Oppożizzjoni fir-rwol differenti. L-istqarrija appellat lil Adrian Delia biex f'dawn iċ-ċirkostanzi mwera iqiegħed lill-Partit u l-interessi tal-pajjiż l-ewwel. Intant kif kien ħireġ mill-Parlament l-4 filgħaxija, Said qal li mhux interessat li jidħol għall-kariga ta' kap tal-Oppożizzjoni. Said żied jgħid li fil-mument opportun ser ikunu qed imorru għand il-President ta' Malta, George Vella. Dan l-istess messaġġ għaddih id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi filwaqt li ma rridx jgħid minnu dak propost għall-Kap tal-Oppożizzjoni. I think a statement should be issued quite soon and then we'll take it from there. Skont artiklu 9 tal-Kostituzzjoni, il-President ta' Malta għandu seta li jneħħi kap tal-Oppożizzjoni u jaħtar ieħor jekk jidhirlu li deputat fil-kamp tal-Oppożizzjoni għandu s-saħħa numerika ta' fiduċja fuq deputat ieħor fost il-membri parlamentari tal-Oppożizzjoni. Aktar kmin illum One News irrapporta li fost id-deputati li sfiduċjaw lil Delia għaddejja ġirja kontra l-ħin biex ikun hemm il-persuna li tidħol flok Adrian Delia fil-kariga ta' kap tal-Oppożizzjoni. Dan għaliex il-Parlament dalwaqt jaġġorna l-btajjel tas-sajf u b'hekk Delia jista' jibqa' kap tal-Oppożizzjoni għalmenu sakemm il-Parlament jerġa' jibda jiltaqa' wara s-sajf. Diversi rapporti qed isemmu lil Claudio Grech bħala l-favorit li jkun kap tal-Oppożizzjoni flok Adrian Delia. Il-bieraħ il-Kap Nazzjonalista Adrian Delia qal li ser ikun qed jibqa' kap tal-Oppożizzjoni anke jekk tilef vot ta' fiduċja u aċċenna li d-deputati ma resqu l-ebda isem minn floku. One News għandu informazzjoni li dawn id-deputati se jmorru b'isem li huma għandhom fiduċja fih biex isir kap tal-Oppożizzjoni. Is-sorsi tagħna qalu li l-pjan huwa li lil Delia jaqtawlu rasu u jneħħulu l-kariga kostituzzjonali li għandu u b'hekk anki jitlef mill-viżibilità li jkollu fix-xena politika hekk kif jibqa' biss kap tal-Partit Nazzjonalista. Il-ħsieb huwa li fil-Parlament u anki f'dibattiti ta' portata nazzjonali u parlamentari Delia ma jkollux saħħa hekk kif id-diskussjoni tilħaq l-ogħla livelli bejn Prim Ministru u kap tal-Oppożizzjoni. Adrian Delia wera biċ-ċar li mhux se jitlaq minn kap tal-Partit u qal li se jibqa' kap tal-Oppożizzjoni għaliex id-deputati li sfiduċjaw ma tawx isem min jidħol floku fil-kariga ta' kap tal-Oppożizzjoni. Osservaturi politiċi li tkellmu ma' dan l-istazzjon qalu li dan huwa xenarju politiku ġdid f'Malta fejn se jkollok sitwazzjoni ta' gvern u oppożizzjoni maqsuma f'ħafna biċċiet. Dan kif se jkollok oppożizzjoni magħmula minn 19 il-deputat u oħra ftit iżgħar bi 11 il-deputat immexxija minn Adrian Delia. Marlene Farrugia u Godfrey Farrugia, iż-żewġ deputati tal-Partit Demokratiku li fl-aħħar elezzjoni ġenerali ħadu siġġu bis-saħħa tal-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Simon Busuttil f'koalizzjoni mlaqma tal-konfużjoni, mistennija wkoll jagħtu l-appoġġ lill-grupp ta' oppożizzjoni ta' kontra Delia. L-istess osservaturi kummentaw li issa l-fazzjonijiet fil-Partit Nazzjonalista kibru fejn għandek qasma aktar evidenti u fil-beraħ ta' Partit Nazzjonalista mmexxi minn Adrian Delia u Partit Nazzjonalista de facto li jkun imexxi minn kap tal-Oppożizzjoni li tażel il-maġġoranza tad-deputati fl-Oppożizzjoni. Intant barra l-Parlament, id-Deputat Nazzjonalista David Take kompla jitfal botti lejn Adrian Delia. il-Dr. Delia. Jekk il-grupp parlamentari m'għandux fiduċja fil-kap tal-Oppożizzjoni, naħseb il-konklużjoni hija loġika, mhux hekk? Minna l-oħra, barra l-Parlament, Adrian Delia qal li m'hemm l-ebda tentattiv biex huwa ma jibqax kap tal-Partit Nazzjonalista. U m'hemm ebda tentattiv li ma nibqax.